l-ewwel. Kjarezza li nkunu ċari u nafu fejn qegħdin. U li nkunu ċari u nafu fejn qegħdin mhux nhar il-ħamis ta'. Li nkunu ċari u nafu fejn qegħdin sal-aħħar ta' din leġislatura. It-tieni, soluzzjonijiet jinstabu. Imma m'hemmx kundizzjonijiet marbuta magħhom, It-tielet, kull soluzzjoni jew triq li tiġi infassla trid tkun waħda li tippermetti lil gvern iħaddem u jwettaq l-aġenda kollha tiegħu li hija ppjanata skont programm elettorali li l-poplu Malti għafdana bih. Fl-aħħar 12-il xahar dawk li qegħdin ifittxu x-xogħol naqas kważi b'1000 ruħ. Skont da survey, dawk li jaħdmu full time minn Settembru tal-2010 sa Settembru li għadda żdied b'2000 iżjed minn 2300 ruħ jaħdmu full time. U dawk li jaħdmu part-time żdied kważi b'1900 ruħ. Qegħdin ngħidu kważi meta tot kollox 4000 post ta' xogħol ġdid f'perjodu ta' 12-il xahar. Matul is-sena li għaddiet, jiġifieri minn Diċembru tal-2010 sa Diċembru tal-2011, ir-rata tal-għoli tal-ħajja f'Malta kienet l-inqas rata fil-pajjiżi li huma membri taż-żona tal-Ewro. Kull wieħed minn dawn il-proġetti qegħdin iħaddem mijiet ta' ħaddiema Maltin u Għawċin. Imma allura sa jwaqfu l-proġetti kollha u l-kuntratturi kollha li aħna għandna x'ħajamlu u l-ħaddiema ta' dal-kuntratturi laburisti u nazzjonalisti sa jieqfu isma' ħej, żomm daqsxejn, sa jkun hemm gvern li sa jwaqqaf il-proġetti kollha. Sa jwaqqaf il-proġetti kapitali kollha. Lejliet l-elezzjoni tal-1996 kienu qalulna sa jneħħu l-vett u sa jneħħu dak u sa jneħħu l-ieħor. Kienu qalulna wkoll l-istipendji maħniex semmissuhom. Malli telgħu fil-gvern qalu lil-żgħażagħ kollha u nittama li żgħażagħ studenti qed jisimgħuni sew. Kienu wedu li mhux sa jmissu l-istipendji. Kienu batu kartolini fid-djar lil-żgħażagħ tagħna. Kienu qalulhom li mhux ser imissu l-istipendji. U mbagħad f'temp ta' ftit ġimgħat. Tafx qalulhom le maħniex sa mmissuhom l-istipendji, tafx ħanamlu? Indawruhom f'dejn tisselfu l-flus. U mbagħad meta tiggradwaw u tibdew taħdmu, tridu tħallsuhom lura. Qed ngħixu żminijiet fejn jekk tiżbalja l-iżball ikun wieħed goff ħafna. Aħna maħniex marbutin mas-siġġu tal-poter, aħna marbutin mal-fiduċja tal-poplu Malti u Għawċi.